Illum il-ġurnata kemm tfal, żgħażagħ, adulti kif ukoll anzjani jaffaċċjaw diversi riski u perikli meta jkunu qed jagħmlu użu mill-internet. Għalkemm fir-realtà l-internet huwa għodda tajba fil-ħajja ta' kuljum xorta għad hemm bżonn iktar għarfien sabiex in-nies jarfu r-riski li jeżistu. Is-sibt filgħodu fi Pjazza Tritoni il-Belt Valletta l-entità B-Smart Online li tifforma parti mill-Fondazzjoni għas-Sigurtà Soċjali ħejjiet inizjattiva sabiex jinħoloq aktar għarfien dwar il-perikli li hemm fuq l-internet. Din l-inizjattiva qed issir ftit jiem qabel ma tiġi ċelebrata Safer Internet Day fis-7 ta' Frar. Din is-sena se tkun iċċelebrata bit-tema Together for a Better Internet. NetNews kellem ma' Deborah Vassallo li hija Project Coordinator ta' B-Smart Online fl-FSWS fejn spjegatilna l-importanza ta' dawn l-inizjattivi. Dawn l-attivitajiet bħal tal-lum iservu biex dejjem inqajmu l-arfin biex it-tfal jużaw l-internet għaliex hija għodda tajba ħafna, però jużawh b'mod tajjeb u jkunu aware ta' ċertu riski li jeżistu u fejn jistgħu jsibu l-għajnuna jekk jiltaqgħu ma' dawn it-tip ta' riski. Barra minn hekk Deborah Vassallo referit għal uħud mir-riski li wieħed jista' jinsaqa' magħhom waqt li jkun qed jagħmel użu mill-internet. Meta qed nitkellmu f'riski aħna din nisemmu każijiet ta' cyberbullying li inti tiġi jubbuljat online jew inkella eżempju xi ħadd jieħu xi ritratti tiegħek u jikkrealek fake profile. Jista' jkun ukoll li inti forsi tkun ixxerjajt xi ritratti tiegħek online u issa dawn ir-ritratti qegħdin jiġu shared ma' kulħadd. Għal aktar għarfien wieħed jista' jaċċessa s-sit elettroniku bsmartonline.org.mt jew inkella jċempel 179.